Deċiżjonijiet li jolqtu lill-Lawċin għandhom jittieħdu mill-Lawċin stess. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Chris Sajt il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Għawdex u David Stellini, kandidat għal Parlament Ewropew. Konferenza tal-aħbarijiet bis-suġġett Għawdex u kif il-Partit Soċjalista nesa lil Għawdex u mhux qed jagħtih l-importanza li jixraqlu. Konferenza tal-aħbarijiet ukoll biex nuru kif id-deċiżjonijiet li jolqtu lill-Lawċin għandhom jittieħdu direttament mill-Lawċin stess. Chris Sajt stqarri li l-Gvern Soċjalista nesa lil Għawdex kemm fil-proposti tiegħu kif ukoll fil-budget. Żied jgħid li dan il-Gvern iżomm il-wedit tiegħu fuq l-ixkaffa u jibqa' jirriċikla proposti li jibqgħu ma jitwettqux. U issa li ġejja l-elezzjoni, il-Gvern Soċjalista jinsab f'paniku biex jidher li ta' parsi qed iwettaq il-wedit li għamel. Fakkar kif il-Gvern wiegħed Fast Ferry Service u r-raba vapur, bastiment li għandu l-fuq minn 30 sena u ser jitħaddem bil-barranin. Hawnhekk Chris Sajt qal li b'din il-mossa, il-Gvern qed jisfiduċja lil ħaddiema tal-GoZo Channel illi jaħdmu b'qalbhom kollha f'dan is-settur. Min-naħa tiegħu David Stellini, kandidat għall Parlament Ewropew, stqarri li l-Partit Nazzjonalista dejjem tal-importanza li jistħoqlu Għawdex u infatti kien Gvern Nazzjonalista li introduċa il-Ministeru ta' Għawdex. Għandhom raġun Lawċin jgħidulna fil-House Visits fit-toroq li l-aspirazzjonijiet tagħhom u l-aspirazzjonijiet ta' Għawdex għadhom ma tlaħqux. U qal li l-Partit Nazzjonalista ser ikompli jinsisti li 10% tal-fondi Ewropej mogħtija lil Malta jintefqu fuq Għawdex. Dan f'setturi bħalma huma t-toroq fejn il-Gvern Soċjalista fl-aħħar 6 snin ma nefaqx ċenteżmu għall-iżvilupp ta' toroq Għawċin. Żied jgħid li Għawdex jisħoq ilha politika distinta minn dik ta' Malta b'kunsill reġjonali elett mill-Lawċin li jkun jirrappreżenta l-interess tal-Lawċin kollha.